L-għodwa tajba. Nilqakom għal qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Juan Maria Vianney, magħruf bħala il-Kurat Tars. Twieled fi Franza fl-1786, kien xtaq isir saċerdot, kellu ħafna diffikultajiet, speċjalment fl-istudju, ma eventwalment sar saċerdot u ndbat bħala kappellan fir-raħal ta' Ars, fejn dam 42 sena, hemmhekk bħala kappellan u kien magħruf għal ħidma tiegħu mimlija mħabba, għal predikazzjoni tiegħu, għal ħajja ta' ċaħda tiegħu, għal rar ukoll infittex ħafna l-pariri u fuq kollox għad-dusija tiegħu. Papa Piju 11 iddikjaraħ fil-fatt bħala patrun tas-saċerdoti u speċjalment tal-kappellani. Llum nitolbu ħafna għas-saċerdoti kollha, aħna nagħmlu t-tifkira ta' dan il-qaddis u speċjalment ukoll għall-kappellani ta' Malta u Għawdex. Nixtieqkom ukoll illum tingħaqdu miegħi fil-5 anniversarju tal-konsegrazzjoni tiegħi bħala Isqof u nitolbu biex nkompli naqdi l-mulej u nagħmel dan billi nkun rajs kont il-qalb tiegħu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixra din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kun min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' seta' ħniena blatar fin tażilt li saċerdot San Juan Maria Vianney u żejjintu bħeġġa tal-aġeb fil-ħidma tiegħu bħala kappellan ta' parroċċa. Għamel li bl-eżempju u t-talb tiegħu nirbħu aħwa oħra bl-imħabba ta' Kristu u li magħhom niksbu l-glorja ta' dejjem. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: dawn huma l-festi tal-mulej, il-laqgħat imqazza li għandkom tniedu fi żmienhom. Fl-ewwel xahar, fl-14 tax-xahar, fil-għaxija bejn ħajta dawl u oħra dilam, lejt tal-mulej. U fil-15 jum tal-istess xahar, issir il-festa tal-ħobs għażmu lil-mulej, għal 7 ijiem tiklu ħobs bl-aħmira. Fl-ewwel jum ikolkom il-laqgħa mqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. Għal 7 ijiem toffru sagrifiċċju tal-ħruq lil-mulej u fis-7 jum issir laqgħa mqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: kellem lil ulied Iżrael u għajdilhom: meta tidħlu fl-art li jien se nagħtikom u taħżdu l-ħsad, ġibu l-ewwel qatta tal-ħsad lill-qassis u hu jxejjirha quddiem il-mulej biex toġbuh, ixejjirha l-għada tas-sibt. Għoddu 7 ġimgħat sħaħ mill-għada tas-sibt u minn meta tkunu offrejtu l-qatta u xejjirtuha quddiem il-mulej. Toddu 50 jum sal-għada tas-7 sibt, imbagħad iġibu offerta ġdida tal-qamħ lil-mulej. Fl-10 ta' dan is-7 xahar ikun jum l-espjazzjoni,
ikolkom laqam qazza u taqsu ruħkom u toffru sagrifiċċju tal-ħruq lil mulej. Fil-15 ta' dan is-7 xahar tagħmlu l-festa tal-irejjex għal 7 ijiem fġieħ il-mulej. Fl-ewwel jum ikolkom laqam qazza ma tagħmlu ebda xogħol. Għal 7 ijiem toffru sagrifiċċju tal-ħruq lil mulej. Fit-8 jum ikolkom laqam qazza. Dakinhar toffru sagrifiċċju tal-ħruq lil mulej. Tkun laqa solenni u ma tagħmlu ebda xogħol dakinhar. Dawn huma l-festi tal-mulej li għandkom tniedu u fihom tagħmlu l-laqat imqazza u toffru lil mulej il-vittmi bin-nar, is-sagrifiċċji tal-ħruq, l-offerti tal-qħmuħ, sagrifiċċju tiswib, kull ħaġa fil-jum tagħha. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna flimkien għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Ollu leħen lana, doqqu tnabar, doqqu ċetra ħelwa mal-arpa, doqqu tromba mal-qamar ġdid, mal-qamar mimli fjum il-festa tagħna. Flimkien għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Għax dan hu kmandament tal-Iżrael, din liġi ta' Alla ta' Ġakob, dan l-ordni u taħ lil Ġuseppi huwa ħireġ minn art l-Eġittu. Flimkien għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofskom, tinxteħitx quddiem Alla barrani, jiena l-mulej Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Flimkien għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Il-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Dini l-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu, beda jgħallem lin-nies fis-sinagoga tagħhom u huma baqgħu mistaġba hekk li bdew jgħidu mnejn ġieb dan l-erf u din il-qawwa tal-għaġeb. Dan mhuwiex bil il-mastru daxxa. Ommu mhijiex dik li jisimha Marija, u ħutu Ġagbu u Ġuseppi u Xmun u Ġuda u ħutu l-bniet mhumiex kollha magħna, mnejn ġieħ dan kollu? U tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u daru stess. U hemmhekk m'għamilx ħafna mirakli minħabba in-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tfixklu minħabba fih. Dan huwa illi naqraw dwar in-nies li semmu l-Ġesu fis-sinagoga hawnhekk fl-Evanġelju skont San Mattew u mal-ewwel tolqotna din il-kelma għaliex kif tista' titfixkel minħabba Ġesu. Li kieku Ġesu kien qed jitkellem jgħidilhom xi tagħlim kontra li kienu jemnu, tifhem li jitfixklu. Kieku Ġesu kien qed jitkellem b'lingwa li ma jifhmuhiex jew xi ħaġa astratta, tifhem li jitfixklu. U kieku Ġesu kien qed jgħid ħaġa u mbagħad jafu illi jagħmel ħaġa oħra fil-ħajja tiegħu, tifhem li jitfixklu. Imma ma kien hemm xejn minn dan. Anzi l-Evanġelju jgħid li dawna semgħu il-kliem tiegħu qalu kemm hu kliem kollu għerf u raw il-qawwa tal-għaġeb tiegħu u tfixklu fil-ġid. Tfixklu il għaliex
dawn bdew jisimgħu lil Ġesu. Jgħidu kemm hu kliem kollu għaref jaraw il-qawwa tiegħu fl-istess waqt jgħidu imma dana nafuh dan ta' ħajja ordinarja. Missieru ma sfrudaxxa. Ommu Marija nafuha, ħutu. It-tfixkil kien minħabba li dawn f'moħħhom kellhom dan il-preġudizzju li jekk dan ġej minn din il-familja ma tista' tistenna xejn speċjali. Jew jekk ġej minn dan ir-raħal tal-post ma tista' tistenna xejn partikolari. U allura tfixklu minħabba l-preġudizzju tagħhom iktar milli minħabba xi ħaġa illi kien jew li għamel Ġesu. U dan ma narawx hawn biss, imma narawh ukoll fost il-kittieba u l-Fariżej u nies qrib tagħhom illi kienu minħabba l-preġudizzju tagħhom għalqu qalbhom għal dak li jgħid Ġesu, għal dak li jagħmel Ġesu, u f'da sens kien ifixkilhom minħabba l-preġudizzju tagħhom. Kienu qishom dak li semma Ġesu ftit qabel fil-fatt fl-Evanġelju skont San Mattew, meta semma il-parabola taż-żerrija dawn kienu qishom dik l-art jew mogħdija, jew inkella art kollha blat, jew qalb ix-xewk fejn iż-żerrija tinżel u ma tistax tagħmel il-frott. Hekk kienet il-qalb tagħhom ma tistax taċċettah. Sa dan il-Vanġelu lilna jagħtina messaġġ sabiħ għal ħajja tagħna. Ifakkarna li aħna m'għandniex għalfejn nitfixklu b'Ġesu. Ġesu dejjem jagħmel il-ġid, dejjem jixtieq it-tajjeb għalina, m'għandniex għalfejn nitfixklu minħabba fih. Jekk nitfixklu, tajjeb nistaqsu aħna lil nfusna għaliex xi ħaġa fil-qalb tagħna li mhix qed taċċettah. U fl-istess waqt jagħtina messaġġ ukoll importanti għalina bħala dixxipli ta' Ġesu għaliex bħala dixxipli aħna rridu noqogħdu attenti illi verament nagħtu xhieda tiegħu li ma nfixklux lin-nies minħabba l-imġiba tagħna, minħabba il-kelma tagħna, jew għax jaraw differenza bejn dak li ngħidu u dak li nagħmlu. Hemmhekk ikun tort tagħna jekk in-nies jitfixklu. Jekk aħna imma nagħtu xhieda tal-valuri tal-Evanġelju anke f'ambjent indifferenti jew ostili, hemmhekk ma jkunx tort tagħna jekk in-nies jitfixklu għax inkunu qed nagħmlu bħal m'għamel Ġesu li nimxu ma' dak li hu sewwa. Jew nitolbu l-mulej illum, nitolbuh biex aħna dejjem niftakru li hu jagħmlilna l-ġid qatt m'għandna nitfixklu minħabba fih. Nitolbuh biex nilqgħuh f'qalbna ħalli tassew jista' jagħmel il-ġid lilna fil-ħajja tagħna u nitolbuh li aħna bil-kelma tagħna, bl-imġiba tagħna qatt ma nfixklu lin-nies imma nsinejnuhom biex jersqu aktar lejh u fih isibu tassew it-triq, il-verità, il-ħajja. Resqu s-sat tal-bit tagħna lill-Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar il-kelma tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulejjejna biex aħna qatt ma nitfixklu imma narfu li inti tridilna tassew il-ġid it-tajjeb għal ħajjitna u għalhekk nimxu warajk bil-qalb u b'ħafna dedikazzjoni sħiħa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu illum waqt qed nagħmlu tifkira tal-kurat ta' ars, nitolbu għas-saċerdoti kollha, speċjalment ħalli jikbru fil-qdusija għalina s-saċerdoti kollha. Nitolbu speċjalment ukoll illum il-kurat ta' ars kien kappellan ta' raħal fi Franza
tolbu għall-kappillani kollha ta' Malta u Għawdex biex jaqdu l-missjoni tagħhom b'ħafna ġenerożità b'imħabba kbira. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Nitolbu għaż-żgħażagħ miġburin mal-Papa Franġisku fil-Jum Mondjali taż-Żgħażagħ, nitolbu biex din tkun esperjenza tas-sew sabiħa lihom li tgħinhom fil-ħajja tagħhom spiritwali u tgħinhom biex jimxu aktar wara Ġesu bħala d-dixxipli tiegħu. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Nitlob ukoll biex fl-anniversarju, fil-5 anniversarju tiegħi bħalisqu fil-lum kompli naqdi bi-spiritu tas-sew tajjeb ta' raj, nkun raj skont il-qalb ta' Ġesu. Nitlob. اسمعنا نطلبك مولاي. U nixtieq nitlob għal dawk li qed jiċċelebraw anniversarji oħra llum, speċjalment anniversarju ta' żwieġ, nitlob għal koppja li qed jiċċelebraw is-60 anniversarju ta' żwieġ tagħhom illum, daw kollha illi qed jiċċelebraw l-anniversarji llum. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajna, f'postijiet oħra fejn hemm il-ġlied il-vjolenza, nitolbu biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek mulej. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħarjien biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. آمين. Itolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. يلقى المولاي من ايديك الساغريفيتشو والتفخير والجلوريا تا اسمه على الاحتجيات تاعنا وتاع الكنيسيا مقدسة كلها تيو. U għalna li tista' kollox ilqa l-offerta li qegħdin nagħmlu l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vjannej fiċ-Ċokontana nitolbuk biex din l-offerta li hi xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tagħtina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. آمين. Il-mulej magħkom. ومياك وكل Nerfgħu qlubna l-fuq. نرفعهم لين المولاي. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. هيك سوا وشيرة. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vjannej int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erb bit-talim li uxandar u tilqa' t-tanb li jagħmillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntennulek l-unu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda qaddis, qaddis, qaddis mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Wasanna fl-ola ta' smawit. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Wasanna fl-ola ta' smawit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudasija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħebati għal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mieqa li tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Giuseppe, mal-Apostli ma' San Ġwan Marija Vjannej u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lenu l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintret fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħit l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħit l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħit l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-safti, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulejt ħejjina lena ta' dejjem li stħaqlu San Ġwan Marija Vjannej tal-li kien amministratur fidil tal-misteri tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fil-festa ta' San Ġwan Marija Vjannej lum il-Kurat Tars nitolbu għas-saċerdoti kollha ħalli nkunu saċerdoti skont il-qalb ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għallik jisma tal-btana dak it-twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. U ġener irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu mill-orazzjoni flor ta' Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm.
Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-ard. خبزنا تا كل يوم أتينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوهات يلينا لا دخلنيش في التجريب بس دهلسنا من الدنيا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كنت في البدو والسوديم ويبقى الديم تديم آمين. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Kunġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-ard. خبزنا تا كل يوم أتينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوهات يلينا لا دخلنيش في التجريب بس دهلسنا من الدنيا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت تانا آمين.
Sima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġeneru kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġeneru kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mogħbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missina li inti fis-smawiet għaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-arx. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna tunubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turuframent lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġine Marija.
Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-ard. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم واغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوحات علينا ولا دخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا امين. Sima rik Marija bi grazzi minn mija mulej mija ki birkanti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالا طلب علينا متنبين نسا وفي السيرة الموتانا امين. Gloria lil-Missir u lil-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كان في البدو اسا وديم ويبقى الديم تديم امين. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. داول تديم يدليلو Jistriħu ma fil-paċ. امين. Mulej ħnina. مولاي خنينا Kristu ħnina. كريستو خنينا Mulej ħnina. مولاي خنينا Kristu ismana. كريستو اسمعنا Kristu l-qattal btana. كريستو القطال بتاعنا Missir eternalla. حنا لينا Ibenalla li fdejt id-dinja. حنا لينا Spirtu qaddisanna. حنا لينا Trinita qaddisa la wieħed. حنا لينا Imqazza Marija. اطلب علينا Imqazza Ommalla. اطلب علينا Imqazza xeba ta' xbejbiet. اطلب علينا Om ta' Kristu. اطلب Om علينا il-Knisja. اطلب علينا Om tal-ħnina. اطلب Om علينا tal-grazzja ta' Alla. اطلب علينا Om muxebba. اطلب علينا Om it-tama. اطلب Om علينا liżjed safja. اطلب علينا Om liżjed nadifa. اطلب علينا Om bla teba. اطلب علينا Om li tistħoq l-imħabba. اطلب علينا Om tal-aġer. اطلب علينا Om tal-pariri tajjeb. اطلب علينا Om ta' min ħalaqna. اطلب علينا Om ta' min salvana. اطلب علينا Xebba kollu kaqal. اطلب علينا Xebba li tistħoq kull ima. اطلب علينا Xebba li tistħoq kull foħrija. اطلب علينا Xebba kollok seta. اطلب علينا Xebba kollok ħnina. اطلب علينا Xebba dejjem marbuta اطلب ma'Alla. علينا Mera ta' qdusija. اطلب علينا Tron tal-erf. اطلب علينا Bidu tal-ferħ tagħna. اطلب علينا Amara tal-Ispirtu Santu. اطلب علينا Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا Amara ta' kull tjieba. اطلب علينا Warda mistika. اطلب علينا Torri ta' David. اطلب علينا Torri ta' Lavorju. اطلب علينا Dar ta' Deb. اطلب علينا Arka ta' rabta ġdida. اطلب علينا Bib ta' sema. اطلب علينا Kewba ta' filodu. اطلب علينا Seħħa tal-morda. اطلب علينا Ken tal-midinbin. اطلب علينا Faraċ tal-imiktin. اطلب علينا Faraċ tal-migranti. اطلب علينا Għajnuna tal-insara. اطلب علينا Sultana tal-anġli. اطلب علينا Sultana tal-patriarki. اطلب علينا Sultana tal-profeti. اطلب علينا Sultana tal-apposti. اطلب علينا Sultana tal-martri. اطلب علينا Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا Sultana tal-verġni. اطلب علينا Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا Sultana mnisla minn l-ewwel teba. اطلب علينا Sultana mtella s-sema. اطلب علينا Sultana tal-Rosarju mqaddes. اطلب علينا Sultana tal-familja. اطلب علينا Sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf tanna li tneħħi d-nubiet tad-dinja. اغفر لنا نطلبوك مولاي Ħaruf tanna li tneħħi d-nubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي Ħaruf tanna li tneħħi d-nubiet tad-dinja. حنا لينا Itlob għalina għaddisa u malla. biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tijek mullejjanna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażlu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawhem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp,
itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Dieta Pesani, itlob għalina, San Juan Maria Vianney, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.